Artiklu fuq The Sunday Times Ingliża jgħid li Ministri Ingliżi injoraw pariri xjentifiċi dwar jekk Malta għandix titniżżel fuq il-lista l-ħadra filwaqt li waqfu pjanijiet biex il-Portugall tispiċċa fuq dik imsejħa bħala watchlist. Dan wara oppożizzjoni qawwija minn membri tal-Kabinett fosthom is-Segretarju tal-istat tas-Saħħa Matt Hancock u l-Ministru Michael Gove. L-artiklu jgħid li din id-deċiżjoni ma kienitx mistennija u ħallit eluf ta' persuni fi stat ta' paniku biex ifittxu jmorru lura lejn ir-Renju Unit. Il-gazzetta żvelat li esperti miċ-ċentru għal biosigurtà konġunta qalu li Malta flimkien ma' numru ta' gżejjer oħra għandhom jitniżlu fuq il-lista l-ħadra biex in-nies ikunu jistgħu jivvjaġġaw mingħajr bżonn ta' kwarantina. Is-sorsi tal-gazzetta qalu li kien hemm battibek sħun waqt il-laqgħa u saħansitra sqarru li kien hemm raġunijiet ċari għala Malta għandha titniżżel fuq il-lista l-ħadra. Iżda rakkomandazzjoni formali mid-Dipartiment tas-Saħħa kienet tgħid mod ieħor. Is-sorsi komplew jgħidu li Hancock kien wieħed minn dawk li mewwet għal kollox il-proposta biex iħallu n-nies jivvjaġġaw lejn Malta u qalu wkoll li s-Segretarju tal-Istat tas-Saħħa jemmen li n-nies m'għandhomx jivvjaġġaw din is-sena, għalhekk qed jipprova jwaqqaf lill-Brittaniċi milli jivvjaġġaw barra mill-pajjiż. Ir-rapportaġġ ta' din il-gazzetta imerja l-kollox kliem il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech waqt l-intervista tal-ħadd fejn qal li r-raġuni għala Malta ma tniżlitx fil-lista l-ħadra huwa t-tort tal-Gvern Malti. Id-deċiżjonijiet illi jkunu qegħdin jittieħdu llum jeffettwawna xhur oħra. U dak li qed jiġri llum huwa effett ta' deċiżjonijiet ħżiena illi ttieħdu xhur ilu. The Sunday Times Ingliża temmet l-artiklu tagħha b'kumment tal-kap eżekuttiv tal-Manchester Airport Group li jakkuża l-Gvern Ingliż li ma jafdax fis-sistema tiegħu stess. Dan filwaqt li l-kap eżekuttiv tal-kumpanija Ryanair, Michael O'Leary, qal li din id-deċiżjoni hija prova oħra li l-Gvern ta' Johnson jiddeċiedi mingħajr pjanar għaqli. Intant Spanja żdiedet mal-lista ta' pajjiżi li poġġew lil Malta fuq il-lista sigura għall-ivvjaġġar.